جبارتنا فليمكن مولاي كلمتك مقدسة خلق وحدانينا بالجسم تبلك هاي فينم المحبة فينم إلهنا إمتى مريت مولاي إمتى Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti eżis ninsabu f'din l-ottava tal-Eid, fejn il-ferħ tal-Eid li ċċelebrajna l-ħadd li għadda jibqa' jiġi ċċelebrat mod solenni tul il-ġimgħa kollha. Għalfejn għaliex Kristu huwa ħaj. Aħna ma nemmnux fantasma, ma nemmnux f'memorja, imma nemmnu f'persuna ħajja. Kristu ħaj fostna. U allura fil-bidu ta' di ċelebrazzjoni narfu li aħna mitimbin bżonjużi tal-ħnina u l-maħfra ta' Alla. U fil-bidu ta' di ċelebrazzjoni għalhekk narfu n-nuqqasijiet tagħna biex nitħejjew tajjeb ħan ċelebraw dal-mister qaddisa. Inti triq li twassalna lant il-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħniena. Eħenna għalina la lista kollox, jaħfridna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art bil-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħru, imberku, nadurak, natuk ġih. Nulek ħajr għal-glorja kbira tijek. Għamissi li tista kollox. Mulej ben wahdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf ta' Alla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet ta' d-dinja ħenna għalina. Int li tneħħid nubiet ta' d-dinja il-qad tal-btana. Int li jetfu l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għalix int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Noffri da sakrifiċu tal-Quddisa għal-Ruħ Angelo Zara, Gianni u Teresa Borċ. Nitolbu. O Alla, int b'ħafna grazzi tkattar il-poplu li jemnu fik. Ħares bitjiba lejn dawk li ħtart għalik biex kull min twilet mill-ġdid bis-sakrament tal-Mamudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem u jgawdi jena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miekx jisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-Lut u x-xjuħ u l-kittieba meta raw il-kuraġġ li beħ Pietru u Ġwanni kienu tkellmu, bakaw mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim. U fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu, imma meta raw ir-raġel li kien imfejjaq u wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila iwieġbu xejn. Imbagħad ġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju. Qagħdu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu: se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom u dan aħna ma nistgħux niċħduh. Imma biex dan ma jixteritx fost il-poplu ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu fl-isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom:
ejdunna intom jekku sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu għeddewhom u telkuhom għaliex minħabba l-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja l-Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: niżik ħajr mulej talli weġibtni, niżik ħajr mulej talli weġibtni. Faħru l-mulej għal xu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Ajat ta' ferħ u rebħ fl-arejjex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Niżik ħajr mulej talli weġibtni. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuwa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmuċ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħakarni tassew il-mulej iżda ma telaknix għal-mewt. Niżik ħajr mulej talli weġibtni. Iftħu l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u nrod ħajr lill-mulej. Danu bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr talli weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Niżik ħajr mulej talli weġibtni. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Wara li qam il-mewt filgħodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel il-Marja ta' Magdala li minna kien keċċa 7 xjaten. Din marret ħabbar kollox lil sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semewha tgħid li hu kien ħaj u li ratu m'emmnuhiex. Wara dan wara ruħu taħt sura oħra lil 2 minnhom huma u sejrin bil-mixi lejn ir-raba. Huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma nqas lil dawn ma emmnu. Fl-aħħar wara ruħu l-ħda stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemmnux lil dawk li kienu rawh wara li qam il-mewt. U qalilhom: morru fid-dinja kollha x'andru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej. Kif għedt fil-bidu tal-Qudiesa, aħna ma nemmnux fantasma, aħna ma nemmnux f'memorja, ma aħna nemmnu fi Kristu ħaj, f'persuna ħajja. U allura l-esperjenza tagħna ma' dil-persuna, l-esperjenza ta' mħabba ta' fidi ma' dil-persuna trid wassalna biex aħna naqsmu dil-esperjenza mal-oħrajn. Meta niltaqgħu ma' xi ħadd inkun inna ma naraw, meta niltaqgħu ma' xi ħadd li verament inħobbu, dak il-ferħ li nħossu f'qalbna ma nistgħux inżommu ħalina, imma ngħidu: isma' taf iltqajt mat-tali kien inni niltaqa' miegħu. Daqstant ieħor l-esperjenza tagħna tal-Irxoxt, il-fidi tagħna fl-Irxoxt. Ma tistax tkun fidi personali biss. Ma tistax tkun fidi tal-Knisja biss, tal-Qudiesa biss. Imma l-fidi trid tkun maqsuma u mejxa mal-oħrajn, trid tkun ippritkata dak li qal Ġesu llum: morru fid-dinja kollha x'andru l-Evanġelju l-ħolqien kollu. Aħna l-koll bħala nsara, bħala dawk li nemmnu fl-Irxoxt li għamilna l-esperjenza tal-Irxoxt f'ħajjitna permezz tas-sagrament tal-Magħmudija, mibgħuta biex inxandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. U qabel kollox inxandruh bl-istil tal-ħajja tagħna, u mbagħad bil-kliem.
Però l-istil tal-ħajja tagħna kapaċi jagħmel iktar impatt, kapaċi jagħmel iktar ħoss mill-kliem li nistgħu ngħidu. L-istil tal-ħajja tagħna jista' jixhed qabel ma nitkellmu li aħna nsara. U allura d-domanda li nħalli lilkom u li nħalli għalija matul din il-ġurnata biex ilkoll flimkien nirriflettu narfu ftit fejn aħna. Jien bil-mod kif ngħix. Jekk xi ħadd jarani minn barra jgħid li jien Kristjan jew le. Bil-mod kif jien ngħix, bil-mod kif jiena nagħmel ċertu deċiżjonijiet, jew ċertu deċiżjonijiet, ċertu atteġġamenti. Huma Kristjani jew le. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti eżis nifirħu f'dan il-jum ta' salvazzjoni li għamil il-mulej bil-qawmin ta' ibnu mill-mewt u roddu ħaj l-missier għad-don tal-fidi li tagħna fil-mamudija. Aħna u ngħidulu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Għal-Knisja biex ixxandar l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni lil bnedmin kollha nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Għal-bnedmin li huma maħqurin minħabba x-xhieda tal-verità u l-impenn tagħhom biex jitħarsu d-drittijiet fundamentali tal-bniedem nitolbu il-frott tal-qawmin. Għal-komunità tagħna biex tifhem id-dmir tagħha li xxandar l-Evanġelju bix-xhieda ta' ħajjitha nitolbu. Id-don li jagħti Kristu l-xoxt hija l-paċi. Kull meta ltaqa' mal-apostli, kull meta der, l-ewwel kelma hija il-paċi magħkom. U allura inkomplu nitolbu d-don tal-paċi. Il-paċi fil-kontinent tagħna, f'da żmien ta' gwerra u ta' tensjoni. Għall-poplu tal-Ukrajina. Id-don tal-paċi għad-dinja kollha. Fejn jiġu miġġielda tant gwerer, ħafna drabi minsija. Il-paċi fil-komunitajiet tagħna, fil-familji tagħna. Mod partikolari fejn hemm sitwazzjonijiet ta' weġat, ta' rabja, ta' diffikultà ta' maħfra. Nitolbu l-mulej il-xoxt aħna li nemmnu fih, aħna li nsegwuh biex permezz tal-qawwa tiegħu, tal-grazzja tiegħu jitrasformana dejjem aktar fi strumenti ta' paċi. Nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Mulej Alla tagħna, aħna u nixandru bil-ferħ li ħnina tiegħek magħna meta Kristu ibnek mitalina fuq is-salib u rxoxta glorjuża l-ħajja ġdida. Ilqa l-offerta tat-talb tagħna flimkien mas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqaqluna dejjem ħalli rroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Siedna.
Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisukħaj il-mulej għall-tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħa akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie ssakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxeret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċ, reġa ratt il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Xandru bil-fer għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna għamlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej, il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Angelo Zara, Gianni u Teresa Borġ li għoġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għameli kif huma bil-mamudija mitu fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif rida nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, nienti bismewi, itqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalin, ma daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tjieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu let l-apostli tijek, inħallilkom islim, natikom islim tijek, la tħarix lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għat jaslimu laqda l-intrit fija, li tgħix wis-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Fl-ispirtu ta' Kristu l-xoxt, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla, li tneħħi d-nubiet ta' dinja għenna għalina. Għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li neħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindak li ma mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej.
Kristu ammil meut, Kristu saltan hai, Halleluja. Kristu ammil meut, Kristu saltan hai, Halleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan. Nitolbu. Fit-tjieba tiegħek mullej ħares din il-poplu tiegħek, bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll jasal fil-qawmiem mill-imwiet b'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir, bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom, u jberikkom, u jħariskom Alla il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Xandru mad-dinja kollha il-ferħ ta' Kristu rxtoxt, morru fil-paċi ta' Kristu, Alleluja, Alleluja. Regina Celi letare, Alleluia, quia meruisti portare, Alleluia. Resurrexit sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deo, Alleluia.